Ejja ninaqdu biex flimkien nagħtu l-aħjar lill-poplu Malti Wawċi kollu u nwaqfu t-tradiment li seħħ bil-kuntratt tal-isptarijiet. Il-Gvern għandu jippubblika id-deals kollha li saru fil-qasam tas-saħħa. Ejja ninaqdu biex verament nuru illi nġibu l-aqwa interess ta' pajjiżna l-ewwel qabel kollox. Ejja nuru illi ma s-saħħa ma nilabux. Ejja nuru illi min irid jisraqna u jibqa' jisraqna il-miljuni fis-sena ikun qed iweġġa' lilna, lil pajjiżna u lil ulidna. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sabiex il-ħamis il-Gvern jingħaqad mal-Oppożizzjoni u jivvota favur mozzjoni imresqa mill-Partit Nazzjonalista. Mozzjoni li qed titlob biex jiġi mħassar il-ftehim ta' tl-isptarijiet ma' Vitals u Stewart. Kuntratt li kien iffirmat mill-eks Ministru Konrad Mizzi u li rabatna li nħallsu 100 miljun euro addizzjonali kemm il-darba inwaqqgħu dan id-deal u sallum il-ġurnata diġà ħallasna 260 miljun euro għal servizz li ma ħadniex. Minkejja dal-falliment, il-Gvern flok is-sapportja flok immana biex inġibu lura l-isptarijiet tagħna għax dil-kumpanija fallit, tagħhom kundizzjoni taħjar. Intrabat iktar il-Gvern rabat lilkom biex inħallsuhom 100 miljun għax fallew. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għandu jieħu il-passi kollha meħtieġa biex iħassar dan il-ftehim. Ftehim li kieku sar kif suppost kieku bħalissa għandna 900 sodda disponibbli f'din is-sitwazzjoni delikata li jinsab għaddej minnha bħalissa pajjiżna. Għalhekk l-appell tal-Oppożizzjoni hu sabiex il-Gvern jippubblika il-kuntratt oriġinali u kwalinkwe ftehim ieħor li għandu x'jaqsam ma' dan in-negozju li hu sejjaħlu maħmuġ. Il-Gvern juri jagħti jippubblika il-kuntratt oriġinali, il-restatement agreement illi ġie ffirmat f'Awwissu tas-sena li għaddiet u kwalunkwe agreement ieħor illi għandu x'jaqsam ma' dis-serqa ma' dan negozju maħmuġ illi ħajjisraq il-Maltin u l-Awċin. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri saħaq li dan id-deal qatt ma kien trasparenti u għalhekk il-Partit Nazzjonalista mill-bidu nett għamel pressjoni sabiex dan il-kuntratt ikun ippubblikat. Vitals mhux talli monorawx dan il-kuntratt, iżda ħadu miljuni kbar mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi għal xejn biex tefawhom litteralment fil-but. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Claudio Grech qal li huwa stramb kif dan il-kuntratt qatt ma ġie ippubblikat jekk verament kien pożittiv għal pajjiżna. Qabel il-mozzjoni ta' nhar il-ħamis il-Gvern jonora l-obbligu tiegħu, l-obbligu ta' trasparenza, it-trasparenza lejna bħala membri tal-Oppożizzjoni, però wkoll il-poplu Malti, u jippubblika l-agreements kollha illi hemm bejn il-Gvern u Vitals u bejn il-Gvern u Stewart Healthcare. Waqt il-konferenza intqal li 90% tan-nies huma favur l-appell li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista.